Persuni li jabbużaw mid-drogi u li l-età tagħhom hija qrib l-20 sena huma fost l-aktar li jistgħu jmutu kawża ta' komplikazzjonijiet minħabba t-teħid ta' sustanzi illeċiti. Dan ħareġ minn informazzjoni ġdida ppubblikata riċentement u li weriet kif Malta 40% tal-imwiet ikkawżati mid-droga rrappurtati fl-2017 kienu jinvolvu persuni ta' bejn l-20 u d-29 sena. Skont iċ-ċentru ta' monitoraġġ jidher li Malta għandha l-ogħla rata fl-Ewropa għal persuni ta' din l-età, b'xejra simili ġiet irrappurtata wkoll għal persuni li għandhom bejn l-40 u 49 sena. Skont l-istess studju, ħadd taħt l-età 20 sena jew aktar minn 49 sena ma miet kawża ta' droga. L-imwiet b'doża eċċessiva ta' droga fl-Ewropa żdiedu għal 5 sena konsekuttiva, b'rekord fis-sena 2017 hekk kif l-ammont ta' mwiet kien ta' 9,461. Għaldaqstant, it-tnaqqis ta' mwiet brabta ma' droga hija issa meqjuża bħala l-isfida ewlenija għas-saħħa pubblika. Dan ħareġ meta stħarriġ wara l-ieħor qed juru li ħafna minn dawk li jmutu kawża ta' dan ikunu ilhom isofru għal snin. F'Ġunju, permezz tar-rapport annwali tagħha, l-Aġenzija ta' Droga fih dan l-Unjoni Ewropea iwriet li kważi nofs l-ammissjonijiet relatati ma' droga fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei kienu riżultat ta' abbuż tal-kokaina. Din ir-rata kienet ukoll fost l-ogħla fl-Ewropa.